F'dan il-programm jidruxi prodotti kummerċjali. Celebrity Night, midjub li l-kom minn? Nsellmulkom u nidaqgħukom għandna l-programm ieħor mis-sensiela Celebrity Night. Nispera li kellkom ġimgħa tajba u li issa tinsabu hemmhekk fuq is-sufan lesti biex tqattgħu ma' nies sew nofs li ġejjin. Ekku f'dan il-programm bħalma drejtu sew ikollna l-mistiedna speċjali tagħna jiġu hawnhekk fis-salott tagħna biex insiru nafuhom aħjar u waqt li aħna tinsiru nafuhom aħjar intom mid-dar tkun qegħdin taqtgħu wkoll xi kurżitajiet li jkollkom dwarhom. U se nitkellmu wkoll dwar dak li għaddej fix-xena tal-moda hekk kif tingħaqad magħna l-Viċi President tal-Chamber of Fashion ta' Malta. Se mmorru Mawra sa Ruma, sa Milan, sa l-Ingilterra u se naslu anke sal-Vjetnam. Il-laħwa, dar sew, insiru nafu aħjar. Però ejja nibdew immedjatament billi nilqgħu fostna lill-mistiedna speċjali tal-lum. Nilqgħu fostna lill-personalità popolari, preżentatriċi u kantanta mfittxija sew li nistgħu ngħidu lill-Park tal-Eurovision Song Contest tal-1997 kompla jgħinha biex tikber fil-popolarità tagħha. Sinjuri, Debbie Sherry. Nilqgħu magħna wkoll kantawtriċi ħabiba tagħna li mhux l-ewwel darba li kienet magħna f'dan is-salott. Li iżda bħalma wedditna kellha terġa' tkun magħna kif tnejdi l-kanzunetta l-ġdida tagħha. U llum tinsab fostna propju għal dan il-għan, Sinjuri Lindsay Paċi. Nilqgħukom u grazzi ħafna li l-qajtu l-istedina tagħna. Grazzi. Debbi normalment is-sifra xija kif taqtgħu. Mela, bil-piġama tara lilkom. Waħda mit-telespettaturi tagħna. Għamil ħafna snin twal taħdem is-sibtijiet mod partikolari. Dal-aħħar sirt nieħu pjaċir is-sibt noqgħod ftit id-dar jekk ma jkollix xi tieġ jew xi gig. Imma s-sibtijiet regolari m'għadniex inkun xogħol allura nippreferi noqgħod id-dar relax. Mal-familja, ovvjament. Inti Lindsay, sifra xejja? Skont il-burdata, jafhem, sakemm ma jkollix attività tal-mużika, ovvjament, inħobbi nara lesa, jew noħroġ naqra bħala biex niddedika naqa ħin għal ħin liberi tiegħi, ovvjament inħobb ħafna divertiment ukoll. Inti kont magħna propju fl-ewwel ġimgħat meta bdejna dan il-programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali fuq TVM2. U dak kien arwetna kont li se terġa' tkun magħna bis-single l-ġdida tiegħek. U għaw nintaw edha. Tejdina naqra x-seħ fil-karriera tijek f'daw l-ħarġimat? Mela, reċentament kelli l-propju release tal-IP ġdida tijaj. U issa għadu kif kelli l-launch tal-music video ġdid taħdem il-kanzunetti mill-IP li ġi presenta Butterfly. Tajjeb, għalikom marzu huwa xahar speċjali. Snienkom, u sajdu differenza. Kif tħossok l-importanti. Ikolli ngħid li tnejnintom tidru ħafna iżgħar mill-età fil-fatt illi. Xeħlew, grazzi. Debbi, ħanaqtaw l-ewwel kurżità ħafna mit-telespettaturi tagħhom ikollhom. Ikollhom bħalissa Debbi bħalissa l-karriera mużikali tagħha x'bħal preżentatriċi naraw. Il-karriera mużikali tagħha fejn isejra? Meta tirrifletti ftit, x'inhu huma dawk l-għanijiet il-ġodda li qed tistatija għalik innifsek? Tant kienet busy, ħa ngħidu hekk, is-sena 2018 minn kif bdejna. Ġifieri fl-aħħar tas-sena kont għaddejja bir-rehearsals propju għal l-opening tal-Vallet 18 li kien fl-20 ta' Jannar li għadda, allura ma kienx hemm ċans nieqaf naħseb li ħanibdew sena ġdida.
kienet intensa ħafna. Kif spiċċat il-vallettejtin, bdejt niprepara propju għax-show flimkien ma' Spiter Lucas Entertainment għadu kemm kien ftit tal-ġranet ilu li kien intensif ukoll kanzunetti minnant Tina Turner, Shirley Bassey, Frank Sinatra. Allura minn ħaġa l-oħra. Nixtieq nieqaf naħseb ftit. Nixtieq nibda naħdem fuq single ġdida lija. Għalix. Tant qed inkun impenjata anki anime għalix anime għalija huwa importanti ħafna anime gospel choir. Nitkellmu dwar l-anime tal-intervista. Però l-Valletta 18, x'in il-memorja li ħallitlek dak il-kunċert? Is-Sinfonija 2018 miktuba minn Elton Zarpu Joe Julien Farrugia minn hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità ngħidilhom proset. Kienet xi ħaġa speċjali ħafna b'mod partikolari kif ġiet maħduma l-istorja tagħha, il-kliem, l-emozzjonijiet mużikali kif ħarġu. Imbagħad ġiet mirquma sabiħ permezz tal-arranġamenti vokali ta' Pamela Bezzina li kienet ukoll qed tidderiġi l-kor, Glenn Wember is-sustanza tal-vokali ta' tagħhom. Kienet xi ħaġa speċjali ħafna. U l-fatt li konna kor ta' mitruħ, ekku. Kienet xi ħaġa emozzjonali. Għalija kienet emozzjoni sabiħ ħafna l-ewwel darba lina u t-tifla konna flimkien qed inkantaw f'dan il-kor ħanejtek. Allura kienet emozzjoni sabiħa. Ekku. Qed nisimgħu kif semmi kor ta' mitruħ, semmejt kantanti varji, l-inti taħseb li żdiedu l-opportunitajiet għall-artisti lokali tul dawn l-aħħar snin. Bla dubju, bla dubju. Ovvjament li tiġi mill-individu wkoll nemmen li determinazzjoni hija importanti ħafna meta nitkellmu fuq dan is-suġġett. Però naħseb li hawn Malta tnikbru fit-talenti u speċjalment fl-opportunitajiet. Ma taħsbu li l-opportunitajiet huma kollha miftuħin għal kulħadd indaqs jew forsi għadha dik importanti l mintaf bħala connections biex inti tieħu sehem ċertu attivitajiet debi. Ma naħsibx, naħseb fi żmien li bdejt jiena, ġifieri jiena qed ngħid jiena bdejt fil-bidu tad-disajnijiet. Forsi naħseb kien hawn perjodu fejn ma konniex naraw kantanti ġodda imbagħad qisu. Vera, kien esplużjoni ta' kantanti ġodda. Vera. Kont fil-fatt waħda mill-ftit u ċuħu l-ħna ġodda. U ma bdejx jiena ma bdejx mill-festivals. Ekku, le mhux għall-festivals qed nitkellem anke l-kunċerti. Dejjem l-istess li huma tajbin u bravissimi. Mhux hekk u għadhom għaddejjin sallhom ukoll. Però kien hawn ħanajdlek ukoll naħseb ma kienx hawn l-opportunitajiet li hawn illum bħala skejjel. Illum hawn ħafna fejn wieħed imur jitgħallem, forsi dak iż-żmien. Kien hawn iktar skejjel għas-sfin, però fejn jidħol il-kant. Ekku, jew titgħallem. Sviluppajna ħafna anke fit-tagħlim u fl-edukazzjoni speċjalment. Vera. Allura naħseb ma' żminijiet il-fatt li ġew iktar kibru l-opportunitajiet b'nies tajjeb li ngħidu nies professjonali li marru jistudjaw mbagħad qed jiġu hawnhekk u jgħallmu l-istudenti talenti żgħar. Dik tagħmel differenza. Ċokoltant forsi ngħidu għax bar minn Malta u l-Barranin, ma fil-verità aħna kapaċi naħseb u m'għandna ħafna x'nofru ġieli. Bħala programmi ta' spettaklu. Rajt li żdiedu ħafna. Ekku żdiedu ħafna. Għandkom iktar opportunità. Il-medja, l-medja kibret. Żdiedu l-istazzjonijiet, eżatt kif qed tajjeb. Tajjeb li żdiedu l-istazzjonijiet. Allura ovvjament bil-fors. L-opportunitajiet se jikbru u talent li ilu tila minn meta kienet żgħira hija propju Christabel Borċ illi xar ilu ftakara żgħira. Tajjeb nawguraw law ngħidu l-approċċ. Rappreżentana x'iex tdejru lkom intom minn mid-diska tabu. Jiena naħseb li bħala messaġġ huwa messaġġ tajjeb ħafna u naħseb kienet is-song tajba. Jiġifieri bla dubju kellha performance tajba, ngħid prosat il-kantanti kollha u nawgurawla. Jiġifieri intu ħafna support issa. Għall-Portugal. Jiena kont preżenti fis-sala u hemmhekk tista' tara verament il-fatt li ġejna kemm qed ikunu preparati l-kantanti. Jafu x'iridu, il-preparazzjoni tagħhom on stage, vokalment ukoll qed ikunu preparati tajjeb ħafna, innutajt li kollha wkoll kellhom il-vocal coach magħhom, li dik xi ħaġa fi żmien tagħna ġifieri ma tantx
konna naħsbu. Għax naħseb fil-verità l-kompetizzjoni dejjem qed tikber. Allura kulħadd jipprovjaw mill-aħjar, jiena ngħid għalija meta nkun on stage nipprova nagħti mhux 100% imma iktar minn hekk biex ovvjament tagħti l-aħjar impressjoni. Il-messaġġ tal-kanzunetta huwa b'saħħtu ħafna, naħseb li xorta tfadal ħafna stigma rigward is-saħħa mentali u l-fatt li tara żagħżugħa. Qed twassal dak il-messaġġ u tajt li eħe għandna bżonn nkunu iktar inqajmu awareness dwar dan is-suġġett. Eħe, huwa importanti ħafna. Fil-waqt li nsellem il-Kristabel minn hawnhekk, nixtieq ngħaddi kumment żgħir lit-telespettaturi. Inserħilhom moħħhom illi il-Kristabel se nistidnu hawnhekk iva ħadd tkun fil-programm għax naf li qed jistaqsuna ħafna. Però iva, però qed inħallu daqsxejn żmien jgħaddi biex Kristabel tkun leħed bdiet anke bil-preparamenti tagħha ħalli meta tiġi hawnhekk tkun tista' tgħidilna daqsxejn x'inhi tippreparra l-esperjenza tagħha f'din il-mixja tagħha lejn il-Eurovision. Tamet il-parentesi, fiħna li għandek tislija li jilek ġima wara biex ta' mela. Iva, iva, u sena mela, ta' sena mela. Mela, nishti inselli ħafna l-Sergej Montezin, naf li kun qed isegwina u speċjalment kun qed isegwi l-kantanti kollha illi jkunu qed joħorġu materjal ġdid. U nixtieq insellem ukoll lil-Clayton illi anke ltqajna miegħu propju meta rebħet Kristabel fl-MS u x'ismu. Insellimlu minn hawnhekk għax wettu li ħansellu għalih ukoll. Ola darba tinsemmu l-fans, il-fans tal-Eurovision. Ovvjament ma jistax ma jkoll li ġab dik id-daħja għal xi. Ma jkollniex il-devi xerri, ma noħodix l-ura. Ovvija, sentejt li tajlu. Fejn tisamija seba u design. Iktar mill-li ġara fuq il-park, ġara dik il-ġimgħa, speċi smajnija ħafna, darba kont irrakontajt inna x'sena kienet għalik gdik, kienet sena li inti kont ħadd iżewweġ. Le, kienet propju it-tlieta u design meta jintlajt bħala backing vocalist William Manjon. L-ewwel darba, l-ewwel esperjenza tiegħek fil-Eurovision. Alright, mela rrakuntanna dik l-ewwel esperjenza li mod il-Eurovision. U l-1970 design meta kienet sena fejn Malta tefatlek pressure enormi biex tirbaħ il-Eurovision jien niftakru ta' fimxejt il-mixja ħafna mija għax konna nippreżentaw anke programm flimkien kun għajta ħadd dak iż-żmien. U l-kunċerti bdew ifaqsu bil-lejl għannar li kulħadd beda jgħid at one point debi ħantellawha jiena l-Eurovision. Użhom f'moħħok li għandna l-Kristabel qed tarak ukoll. Allora bħalissa tkun qed tisma' l-esperjenza tiegħek. L-1993 kienet esperjenza eċċezzjonali. Jien konti l-inkanta 6-8 xhur, ġifiri mhux iva, għaliex il-musical erwieħ. Fejn hemmhekk jiena kienet l-ewwel dehra tiegħi fil-pubbliku, kienet f'Novembru tat-92. Minn dakinhar infetħu ħafna bibin ġodda, kont backing vocalist ma' Freddy Portelli, insellimlu minn hawnhekk. Fil-Festival ta' Malta. Imbagħad kienet saret audition sabiex jintażlu żewġ backing vocals oħra Felician Brinkhardt kienet diġà hemm u Olivia Lewis kienet underage. Kienet tkella bis 14 sena ma setax. Saru l-auditions u to cut a long story short, intażilna jiena u Mojra Stafraċe u morna f'Mejju kellna morru l-Irlanda il-Eurovision. Dak kien jekk minn sejra sbal x'id-disa ta' Mejju, tlieta jew id-disa ta' Mejju u jiena żewġt fid-29 ta' Mejju. Assamna l-invit u jiena tlaqt il-Eurovision, ġejt u żewġt. Law li kollox sar. Erba' snin wara tlajt għall-Eurovision. F'sena kif kont qed ngħid ħafna stress enormi fuqek biex terbaħ il-Eurovision. Kien hemm eħe hemm aspettattiva aktar mill-istrim. Eħe, li kien hemm aspettattiva l-kanzunetta ntlaqet tajjeb ħafna mal-ewwel ġifieri f'Jannar. F'Marzu niftakar flimkien ma' Jada Dance Company kien hemm Fire Dance, kien kelli kunċert tiegħi f'Dar Mediterran bl-orkestra flimkien ma' Joe Brown, kelli kunċert ieħor f'April imbagħad morna l-Eurovision. Allura eħe bil-fors. Però xorta kienet sena mill-isbaħ ma nistax ngħid għax anki wara li ġejt lura. U mhux biss dik is-sena jiena nista' ngħid li wara dawk is-snin
Il-Eurovision ħalli li ħafna frott tajjeb. Fil-fat edha fil-mużeu kol tal-Eurovision. Ekko! Għanna xirri trattija għalikom, għanibdew tal-Debi, prozet. Għatra jitaq xirri trattija, u tira kwanta naftit esperienzi marbuta ma dal-li tratti. Għanna naqra l-ħerik, għaz differenti. Ekko, jina nħobbin bittel ħafna l-istil ta' xari. Tajjeb li najdu l-istil kif jgħat il-lejla u għal-istil naturali tiegħek, xina propju xari. Li xaqlek ħafna. Grazzi. Kollha nukli. U aktar innuklat, però nħobb inbiddel. Mela, jekk qed inħarsu kif qed iħarsu t-telespettaturi lejn is-screens tat-televiżjoni, fuq in-naħa tax-xellu isfel dak ma nafx madwar ħames snin ilu, kunċert flimkien ma' Peter Lucas Entertainment. Fuq qegħdin naraw ukoll waqt silti minn programmi li kont nippreżenta, kif qegħdin taraw nħobb inbiddel il-hairstyle fil-li naqtaw qasir fil-li naqtaw tawlu. Idhom biex jitwallek debi. Mhux daqshekk ta'. Tajjeb. Mhux daqshekk. Nies importanti f'ħajtek. Eħe, għonek, flimkien ma' tifla u ma' raġel u qed naraw ukoll ritratt speċjali għalija ħafna flimkien mal-President attwali Mer-Louise Coleiro Preca. Qabel ukoll rajna flimkien mal-anime li jagħtini familja tiegħi. U fil-fatt qed naraw isfel net meta qiegħda Nicole Blorian dak huwa ritratt li ħadu. Fil-Vallettejtin, ekku, dak huwa f'Jannar li għadda l-aħħar ritratt li xandu ħafna. Hawnhekk dik il-libsa friska li għadna kemm rajnija fil-Mużew tal-Eurovision. Tajjeb li ngħidu ma kienx remake għax kien hemm minsaqsin jekk u jekk di l-libsa li lbist. Għadha tiġi? Wow! Illa, huwa prozet, ħafna. Jien fil-fatt ksibt li raġu waħad mu lek oħra sija. Dik hija l-libsa oriġinali magħmula minn Rejex. Rejex li kien għamilha niftakar dik il-libsa iva. Hawnhekk fil-isjem brinkat qegħdin naraw kantanti żgħażagħ għaliex jiena Inħobb inkun ħafna. Mentor ukoll tagħhom. Ma eħe, inħobb. Inħobb nagħtihom il-kuraġġ, inħobb nagħtihom is-support. Tħossok li tibqa' żagħżugħa magħhom ukoll hemm. Ekku, Vallettejtin, hemmhekk flimkien mal-Warrior, Ember u Mark Tonna, nistgħu ngħidu li imxejt il-karriera mużikali tiegħi flimkien ma' Mark Tonna għaliex bdejt inkanta, għamilna ħafna produzzjonijiet fi' musicals. Morna l-Australja flimkien darbtejn. Ekku. Mark, jisuħija. Naħdmu tajjeb ħafna flimkien u l-vuċijiet tagħna jikkomplimentaw ħafna l-ġodda. Jidhir li kellkom darba xi duett ukoll fl-Anja tal-Poplu. L-Anja tal-Poplu, iva, il-kanzunetta jaħasra fejn konna morna tajjeb ħafna bija. Lindzi, għalik ukoll għandna xi ritratti narahom flimkien. Bros, tgħidri. Iktar iktar. Proprjament mill-making of tal-video riċenti, ovvjament, in Butterfly. Butterfly song speċjali ħafna lija, għandha messaġġ pożittiv. X'inhu l-messaġġ eħe waqt qed titkellem fuq il-libertà tal-ħajja. U ovvjament meta nsemmu l-Butterfly tirrappreżenta l-affarijiet żbieħ fil-ħajja, fil-fatt il-music video wkoll hemm ħafna affarijiet differenti li anke proprju jirrappreżentaw temi differenti fil-ħajja li niġu magħhom kuljum. Pratikament. Eżempju għandna l-warda tirrappreżenta l-imħabba. U mbagħad għandna l-pupa tirrappreżenta l-iżbuħija. Il-jewel box li jirrappreżentaw l-għażliet fil-ħajja wkoll. It-tifla nsellem il-Courtney wkoll il-mami tagħha tas-sem tagħha. Kif iltqajt ma' dat-tifla? Probablement konna fil-mami tagħha minn qabel. U ara fil-fatt vera għamlet xogħol. Le fil-fatt eħe, hija jien meta kont iżgħar fil-istorja. Allura għalhekk kellna nsibu eżattament biex tixbaħni kemm jista' jkun. Grazzi ħafna. L-esperjenza tal-video clip, l-fatt li ġejt. L-esperjenza waħda pożittiva. Onestament ħassejt naqra b'art, għax propjament f'Jannar inġibet u kelli anke l-fabrik tal-ilbis kien naqra ħafif. Mhux kultant inta ma naqra sagrifiċċju. Bħalma kelli naqra. Le flilma le. Ma m'hemmx tagħmel affarijiet. Ħares lejn il-kamera Lindsay u ħadkun inti stess li tintroduċi l-kanzunetta tiegħek. Mela, din hija l-kanzunetta ġieda tiegħi, ġib li sem ta' Butterfly u nisper li għoġofkom. Grazzi ħafna kulħadd tas-support, napprezza. Thank you.
As I'm looking at you leaving, tongue tied, nothing left to say. Don't you ever stop dreaming, so go find your way. Go and paint a pretty picture, make a movie, keep singing in the rain. I got nothing left to teach ya, nothing left to explain. Fly, my little butterfly, for you. Superhero to reach for the sky. When you find yourself alone, keep it thinking about your home. You shouldn't have, wouldn't, and couldn't, just ignore that you are true in it. So just go bigger, every clever endeavor you ever do explore. There's something in the way you smile that'll make you wanna reach the sky. Fly, my little butterfly, for you, for me. Drop me just another line. Something in the way you move that'll make you wanna reach the sky. Fly, for you and me. Drop me just another, or wherever you'll be. Fly, fly, fly. Drop me just. Program tagħna dan huwa l-programm Celebrity Night kull nhar ta' sifilla xija nirringrazzjawkom milli komplejtu żommu l-appuntament tagħkom magħna. Minn ġimgħa l-oħra qed inkomplu ntaqgħu ma' aktar artisti li jkollhom xi ħaġa mużikali li jixtiequ jaqsmuha magħna. Ftit qabel ma morna r-riklami rajna l-iktar video clip reċenti ta' single, aħħar single tagħha ta' Lindsay. U issa wasal il-moment li għandna l Debbie naqsmu magħkom wieħed mill-momenti speċjali reċenti li kellha Debbie. Debbie, 50 tkliem għal darb'oħra, di l-esperjenza tal-Valletta 18, il-fatti li kontu mażula biex tkunu intom parti minn dan l-ispettaklu. Il-fatt diġà onur, il-fatt li l-belt kapitali tagħna hija l-belt kulturali Ewropea għall-2018. Ġiet mażula minn fost ħafna bliet Ewropej. U diġa tħossok inti tħoss ċertu pride kif jgħidu l-Ingliżi u xek. Il-belt kapitali tagħna hija sabiħa ħafna bl-arkitettonika kollha tagħha, ġifieri hija diġà sabiħa u l-fatt li jien għamilt parti minn din l-istorja li deret nisgħu ngħidu mal-erba' tirjeħ tad-dinja wkoll. Għadha tidher fil-fatt. Ekku. Fidejk biex introduċija. Mela, se taraw propju il-silta, il-sinfonija mużikali, mużika ta' Elton Zarp u klim ta' Joe Julian Farrugia, 2018.
Nurra fil-program tagħna, dan huwa Celebrity Night, il-program li tiżhom il-kom kumpanija, kun qed tasib filgħaxija, nirringrazzjawkom illi tagħżlu propju TVM2 bħala l-istazzjoni li tqattaw issib filgħaxija. Jew inkella forsi qed intaraw xi waħda mir-repetizzjonijiet, nafu r-repetizzjoni li qed tinżel tajjeb ħafna hija għal dawk kollha li qed tiseguna l-ġimgħa. Il-ġimgħa wara Xarabank minn TVM ta' il-bulu fuq TVM2 u hemmhekk issibu lilna flimkien mal-mistiedna tagħna. Il-programm issa l-format rajt uħseb, ikolna żewġ mistiedna. Principali mill-qasam tal-ispettaklu imbagħad matul il-programm tidħol it-tielet mistiedna. Meta nidħlu fid-dinja ta' Fjona, id-dinja tal-moda u llum nixtieq nerġa' nikkumplimentak għal din it-tibdila vera sabiħa dil-libsa li għal darba hija ddiżinjata u meħuta minnek apposta għall-programm. M'hix ġejt inspirata llum. Ikolli ħafna il-biesi ta' kulur wieħed. Kultant mhux ma nagħmilix taspiet imma kultant inhu pjaċir nitfa' libsa li jkollha pattern. U naħseb daw il-kuluri daqsxejn iktar wara l-kuluri vivaċi li kont qed nilbes dal-aħħar, daw il-kuluri huma daqsxejn iktar toned down. Plus huma kuluri anke li din ix-xitwa kienu moda wkoll allura mort. Jiena ħsibt li peress li risqin lejn ir-rebbija ġejt ispirata mill-ħdura. Insomma, ejdilhom kemm ilek tgħidli li naħadra dew. Le, molta green. U bħalissa pajjiżna dejja kampanja wkoll favur l-ambjent. Allura jiena xorta ġifieri dik dejjem mu. Imma introduċiwha. Nixtieq nikkumplimenta fuq dak iċ-ċof dejjem jiena vera iva. U mal-blu tas-sjud vera qed joħroġ. Sabi, żgur taqla kommenti fuq dak iċ-ċof. Ejna qogħdu qed Speċjalment il-mistiedna li għandna issa għaliex żgur naf li t-telespettaturi aħ jiġu pjaċir biha. U seftem tax blaħdar ukoll qed nara sew. F'Novembru li għadda tkellimna dwar il-Fashion Weeks. U naf li intom telespettaturi urejtu ħafna interess fil-Fashion Weeks, speċjalment dwar dak li jkun għaddej wara il-Quinti. U anke meta jkollna bloggers magħna naf li turu interess ukoll, illum qed naqdu dawn iż-żewġ suġġetti permezz tal-mistiedna li għandna magħna llum. Mid-dinja tal-moda, taħdem bħala project manager ġewwa l-Università ta' Malta, viċi president tal-Chamber of Fashion, blogger dwar moda u vjaġġar, tikteb artikli relatati ma' moda ma' avvenimenti kulturali dal-aħħar li tukoll tinteressa ruha fil-fotografija. Insomma, fi klima stess tgħid li l-moda u l-istil huma parti essenzjali minn ħajjita. Nilqgħu magħna lil Dorien ma' nilqak magħna Dorien. Artista mela. Eżatt. Għax ħafna innotajt li ħafna mill-affarijiet u l-interessi tiegħek koll għandhom x'jaqsmu ma' immaġni. U ma stampa, anka l-fatt li qed da tidħol issa fid-dinja tal-fotografija, segnal li inti tispira ruħek ħafna minn dak li tara. Jien irid nipprova l-laħaq ma' kollox, dak issa jkun difett kultant, jien kollox iġobni. Naqbad ma' xi ħaġa, mbagħad nisma' fuq xi ħaġa oħra irid nipprova wkoll. Dejjem taqra titgħallem. U kif beda l-interess tiegħek fid-dinja tal-moda? Ara naħseb minn dejjem, hi probabbli tkun xi ħaġa fik. U mbagħad iktar ma bdejt naqra u nikteb jien inħobb nikteb ħafna. Kif attinti joġobni ħafna li nsiefer, tibda tara kostumi differenti, nies jgħixu b'mod differenti, jilbsu differenti, ma tistax ma tinteressax ruħek. Jiġifieri. Ullum inti mitħla sew anke tal-Fashion Weeks. Milan f'Settembru li għadda, Ruma f'Jannar għall-Alta Roma, u għadek ġejja minn Milan erġajt għall-Fashion Week propju li kien hemm ftit sal-ġimgħa ilu. Kellek titla xi darba. Nixtieq diploma iva. Jaħad ibda titla. Qed anke ritratti hemmhekk li ħadd inti stess ukoll dawk. Diversi hemm shows illi kont qiegħda tara. Fil-fatt ħa naraw fashion show li ġbit propju inti stess, ħa naraw filmat ta' sfilata waqt Alta Roma f'Jannar li għadda illi ġbit inti stess. Ħa naraw daqsxejn il-filmat u nitkellmu dwaru. Thank you.
ekko, mek rajna propju sfilata li ġbit inti stess bil-mobile waqt il-gran finale t-naraw emmek. Kemm ikun hemm il-faċilità li tiġbed inti stess, nimmaġina jkun hemm ħafna nies mill-medja u xejn. Le, tkun tista' fim nilhom il-ġurnata kważi kulħadd bil-mobile, bil-phones. Qas dak il-ħin il-problemi li dak il-ħin bejn kun nixtieq nara, dak il-ħin unejx l-esperjenza unejx il-moment. U fl-istess ħin irid noħod tiftira mejra. U xi jfissru għalik daw l-esperjenzi, kemm huma importanti għalik? Ara, esperjenza tal-ġen fejn titgħallem tapprezza. Tinduna dak li jkun kemm huwa aspirat minn affarijiet differenti fil-verità. Kreazzjonijiet tal-ġen tibda pereżempju jien inkun nixtieq ikun ikkrea xi ħaġa, ma awtomatikament imbagħad tibda tirrealizza li ara hemm dik l-idea, hemm dawk il-kuluri għax inti għandek dejjem il-kuluri wkoll marbuta ma' kuluri. Jiġifieri ħafna affarijiet li pereżempju anke fl-introduzzjoni meta jintroduċu lil pereżempju lill-artista jgħidulek isma' ġispirat minn hekk u f'daqgħa waħda ssiplilek innifsek tara l-creations tiegħu u tirrealizza kemm vera rnexxielu jwassal il-messaġġ fil-ħwejjeġ. Kemm ikollhom modelli ħafna. Per eżempju f'dal video partikolari naħseb kien hemm jekk ma nisbaljax xi 42 il-kreazzjoni l-libsa differenti. Ifimni ivarjaw, però di kienet. Inti tagħmel kollezzjoni hemm numru ta' ħwejġ li suppost ikollhom. Kollezzjoni ma sitx baxar il-bisi. Hemm imbagħad il-capsule collections, però meta inti qed tippreżenta kollezzjoni ġo Fashion Week hemm ir-regolament. Hemm numru ta' numru huwa kbir. Numru Għax ti prezenta il-kollezzjoni għall-istaġun li kun ġej. Ovvjament inti ma tippreżentax hemmhekk dak qed nara. Dik hija kienet kollezzjoni ta' artist barrani hemmhekk għal ta' Roma, ġifieri ġi minn barra jekk ma nisbaljax kemm mill-Awstrija. U ppreżenta il-collection ta' Spring. Da. Eżatti, issa wkoll kif qed tajt tajjeb ħafna jkun hemm storja sieħa anke xi ntara ġifieri l-passarella fil-bidu l-ewwel ftit il-biesi u mbagħad imexxu praticament jillidi għal storji oħra, tibda tinduna tirrealizza. Anke l-kuluri mixja sieħa l-kuluri, il-patterns, fl-aħħar ikollok xi libsa. Fl-aħħar tagħna eżatt. X'huma l-kuluri l-aktar li spikkaw għal issa r-rebja issa? Aħmar u orange. Aħmar u orange. U naħseb iktar kuluri jgħidu ħafna, però mbagħad iktar ma nimxu lejn is-sajf ġejjin moda ħafna wkoll il-pastels. I'm sure li l-pastels ġifri pink, baby pink, celeste peach. Proset. Iva. Għabel mawfna fil-fat, ma dak li inti konta t-tkellem fuq ottubru, konta t-tejt li għas-sajf ta' sandi, rajkun għafna fjuri, għafna fjuri. Għax tajjeb li nejdu li meta nsemmu dawn il-Fashion Weeks, konna diġa semmini għadif xie program, meta ħna għet nitkellem bunti, per esempio, għet ġija Milan Fashion Week, ovvijament inti kont għet tara emmek stili ta' xitwa li ġeji l-moda fi xitwa 2018-2019. Ġifieri dejjem jaħsbu minn qabel. Ovvjament biex imbagħad il-ħwienet jilħu jixtru dak il-materjal li jridu jbigħu. Ħa naraw daqsxejn anke xi ritratti ta' deriet tiegħek ukoll waqt li inti kont f'dawn l-avvenimenti partikolari. Kemm importanti li bħala blogger tkun libsa b'ċertu stil? U naqra importanti ġifri pereżempju titla Milan hija festa ta' aqas wejjeġ kważi kostumi tibda tara anke ġifri jekk tkun fit-triq m'hemmx għalfejn tidħol show, anke jekk tkun fit-triq tibda tara l-bloggers, il-medja, n-nies, kulħadd libes l-aħjar il-biss, fis-sens creation saħ, kuluri, minn kollox aċċessorji jew hekk qed nipprova nippoża ftit insomma biex nipprova nġibra tajjeb. Imma hija esperjenza anke fit-triq, ġifri anke jekk ma tkunx show tkun ġast miexja hija xi ħaġa. U bla ma rrid nasal għall-mistoqsija li jmiss kemm hu diffiċli biex tagħmel il-bagalja, speċjalment jekk tagħlob limitu ta' affarijiet li tista' tellhom hija. Jien diġà ma tantx naf nippakki ħafna meta mhux ħaġa normali. Aħseb wara meta jkoll u pereżempju fix-xitwa. Fix-xitwa trid tieħu ħafna iktar da għandek tibdil differenti trid tieħu jien naf xi kod biex ma tħossi l-bardu. Nispiċċa npoġġu fuq il-bagalja nipprova nagħlaq Zip, ma jenax li jiexin zil bagalja. Forse ma t-tabja li jek jimmurru holiday, jisa kik tartiħu ħwieċ komdi. Eżanti, fitti der stajl. Anki zraben, per eżempju, trittiħu ma nax, mux faċri xejn. Jaqblu ma kull tibdila li sej kollu. U edda, tħosok, kompetizjoni ma kull minn fit Ma mux kompetizjoni. Mux kompetizjoni fissens negativi, ma li jindi trittiħu il-livellu kollu. Li jindi trittiħu il-livellu kollu. Toħroġ
Però fil-verità jekk tkun tħobba l-ħaġa ma tantx għandek bżonn tagħmel affer. Tiġifieri jiena mbagħad imur jiena għalija ma tantx mhux għax xi ħaġa speċjali, ma tant toġobni u tant insegwija li mhix daqshekk problema, mhux għax għalija ta' xi ħaġa ġifieri imma ma tkunx daqshekk problema fil-verità għax jekk tħossok komda fl-aħħar mill-aħħar, jekk tħossok komda biex int tlibsa. M'hemmx problema fil-verità. U kif tagħmel preparamenti inti u bloggers oħra biex jattendu dawn l-avvenimenti. Ovvjament ikun hemm preparamenti kbar għaddejjin minn wara l-kwinti biex jittellgħu sfilati bħal dawn. Dak il-preparamenti li aħna ma narawhomx filament aħna naraw il-prodott finali. Naf li inti fil-ewwel fl-ewwel dok daqsxejn lura għall-ewwel l-ewwel Fashion Week li tlajt propju kellek l-esperjenza jgħidu l-ewwel esperjenza ma tinsija qatt illi tkun anka backstage u anka intervistajt stilista wkoll. Però l-ewwel ħa naraw daqsxejn dan il-filmat mhux filmat li ħaddu Dorian din id-darba, però huwa filmat minn backstage ta' waħda mill-isfilati tal-Fashion Week. Nagħtu għall-filmat u kont nitkellmu wieħed wara. Mela, Dorian, xini l-esperienza tijek tal-backstage waqt Fashion Week? Xikun qed jiġri xi preparamenti kun għaddejjin? Waqt naraw sa kemm qed titkellem anke xi ritratti li ħadd inti stess. Ikun hemm ħafna ġen, ikun waqt jiġru ħafna affarijiet f'daqqa, jiġifieri jkollok teams ta' nies differenti li fuq l-istess modelli qed ikellmu l-modelli, qed jagħmluhom xarhom, qed isegwu mood board, jiġifieri biex jaraw ix-xar u l-makeup, dak ovvjament ikun miftiehem qabel. Imma għandek l-istess modelli li jridu jgħaddu minn proċess minn nies differenti. Fl-istess ħin imbagħad ikollok ħafna media, il-photographers, iridu jġibulhom il-ritratti, iridu jġibulhom il-videos, iridu jkellmuhom, iridu jkellmu d-designer, da kollu f'daqqa. U jiġifieri qalb dak il-ġen tibda tapprezza kemm ikun hemm effort u xogħol għaddej backstage. Kemm sar xogħol qabel. Ma joħorġu kalmi kalmi fuq il-palk. Ah, żgur, iridu żgur. Fl-istess ħin jibdew jgħidulhom x'iridu jagħmlu, minn fejn iridu joħorġu, kif ħajjippruvaw. Pereżempju ma ninsiha darba minnhom kien hemm f'show partikolari kien hemm il-head tal-parrukkier moġbux xar ta' modella partikolari. U dak il-ħin beda jirrabja magħhom imma fl-istess qed jippruvaw iżhom mukallmi. U din kien diġà għamlilha stil partikolari elaborat ħafna fix-xar. Marru jaslula xara dak il-ħin ġabu banju, bdew jaslula xara fuq il-post fuq is-siġġu. Ġen kbir urnexxielhom u l-modella kif qed tajtajab inti ħarġet kalma friska bħal ħassa, iżda mhix jidru fuq il-palk biex għal darbora jidru kalmi. Ġili kolla prezentazzjoni. U kwi kol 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 dressing room. Trid biddel fil-wings. U trid terġa toħroċ. Dak il-tlet minuti forsi. Ħattar ma jindunax kemm ħafna xogħol wara song. Wara dik il-naqra żgħira. Imma dik hija l-adrenalina. Eżatt. U dwar l-esperjenza tiegħek, dwar l-intervista li għamilt ma waħda mill-stilisti. Kien hemm xi ritratti wkoll ta' intervisti oħra li saru. Għax dak il-ħin ifimni meta tkun backstage trid tipprova tlaħħaq ma' kollox. U dak il-ħin rajtu meta jippruvaw jieħdu xi ritratti indunajt li kien hemm id-designer u għad ħanipprova insomma. U mort insaqsih bdejt nipprova nkellmu bit-Talja mort insaqsih xi ħaġa vera ħadd pjaċir. Huma jkunu fil-verità nista' nimmaġina li jkunu aċċettati għax iridu jixtiequ li x-show tmur kif suppost.
Pero daw kienu friendly ħafna, ġifiri kien mal-partner tijaw, kien hemm il-kelb tijaw ukoll backstage kien relax. Kienet esperjenza li ma ninsiex. Ma kellux iċċof fil-kelb. Un-immaġina. Nimmaġina li għall-stilista daw l-intervisti huma importanti ħafna. Mbagħad jiġu bħala riklama li jew showcase għax-xogħol tiegħu wkoll. Dorian, jidher li ħanibdew naraw b'mod regolari waqt wirriet internazzjonali tal-moda. Naf li inti wkoll il-Viċi President tal-Kamra tal-Moda ta' Malta. Tħoss li daw l-esperjenzi jgħinuk għar-rwol tiegħek li tiżvolġi għal din il-kariga. U x'inhi eżatt għal dawk li forsi ma jafux il-Chamber of Fashion. Sewa, ara jgħinuk żgur, ġifieri waqas tista' ma tmorx għax inti fil-verità mbagħad tibda qassibqa tagħmel dik għal jagħmel għall-Kamra tal-Moda għalija u l-oħra għalija. Fil-verità jiġu linked flimkien, il-linkjati flimkien. Hija esperjenza sabiħa ħafna, mbagħad nispiċċa nħajjar pereżempju anke l-kollegi tiegħi għax ovvjament tispiċċa titkellem fuq hekk. Ċertu passjoni. Eżatt, hija esperjenza sabiħa ħafna, tagħmel ħafna kuntatti wkoll. Tiskanta pereżempju vera ngħidu Milan Fashion Week World ta' Roma, meta tkun qed titkellem ma' dawn nies anke waqt li tkun hemm huma vera jkunu interessati anke f'Malta, jinhu pjaċir nirriklama ħafna l-Malta. Anke pereżempju il-Malta Fashion Week. Jiena skont jiena qed nikbru ħafna qed nimpruvjaw ħafna għandna talent kbir. Minn dejjem kellna talent kbir, issa qed nitgħallmu nuruh iktar. Pereżempju jien meta nitla' barra dejjem nieħu pjaċir nilbes xi ħaġa xi creation ta' designer Malti. Nisba' ħaġa, fhimt x'qed ngħidlek, jiġifieri għandna tant talent orajt barra sabiħ ma tagħna Malta sabiħa tant neħdu x-xogħol tagħna wkoll. U dwar il-kamra tal-moda bħala xogħol. Ara, il-kamra tal-moda qed inġibu ġifri kull sena tkun suċċess kbir. Inġibu stilisti, nagħmlu fashion shows pereżempju s-sena l-oħra kienet, is-sena għandna oħra ġejja pjanata diġà qed naħdmu ħafna fuqha. Anki exchanges għall-istudenti, opportunitajiet għall-istudenti pereżempju. Ġifri kellna xi ħadd. Hemm kassa fejna fin u x'hekk. U żgur, infatti kont se nasel proprju għalhekk kien hemm anki arranġamenti agreements fejn nagħmlu exchange programs. Jiġi xi ħadd minn hemmhekk u nibagħtu xi ħadd taħna. Mela jekk tippermetturi ħanerġa' nippreċiżati forsi dak li jkun forsi qabada hekk fuq televiżjoni. Jekk hemm żgħażagħ, jew anke familjari ta' żgħażagħ li jħobbu l-moda, jħobbu jiddiżinjaw, jħobbu x-xar, jħobbu dak kollu li għandu x'eqsam mażbuħija, iva l-hemm kast u l-opportunità fejn intom tistgħu titħlu hemmhekk titħarġu u tistgħu wkoll toħorġu iggradwati. Ekku l-hemm kast importanti li din intambruha f'moħħ in-nies u nifhmuha li iva mill-hemm kast tista' tiggradwa daqskemm kieku mort l-università jew kellha xi kulleġġ ieħor. L-hemm kas tista' tigradwa wkoll fil-qasam ta' żbuħija fil-qasam tal-moda. Dik hija xi ħaġa eċċezzjonali għall-pajjiżna. Law tagħti opportunitajiet lil ħafna nies, ġifieri lil min jinteressaw ħorrejt il-ħwejjeġ, il-makeup, ix-xar, il-fotografers, għax ġieli ninsew insemmuhom u jagħmlu xogħol impeccabbli minn Alla jkunu importanti ħafna. Forse tafna fjawna u koll għal din l-intervista interessanti, għazom mu għamana l-Dorian għalli f-fuklu maħħa u koll f-fej u d-dimu ġvera. Għana għamur għal-pawza għasjata reklami għak għeddin tiħdu għos bil-program. Nisuġġeru l-kom biex ma t-elbulux u kif kudajem nejdu l-kom il-kaxa ta' television il-remote vera ma jkollkonx bżonna għas. Allora, mek. Għajsa mu għamlu naqra tek u għadu segwu reklami ta' għana u għerġu għajja u l-ura ma naħallin kom program. Fil-program tagħna Celebrity Night illum għandna magħna lil Dorian li ġejja mill-Kamra tal-Moda, Viċi President. Għandna lil Lindsay Paċa dak hemm ħarġet is-single ġdida tagħha Butterfly u għandna magħna which familjari sew preżentatriċi popolari u ħabiba wkoll. Debbie Sherry li qegħdin nitkellmu dwar l-aspetti vari tal-ispettaklu. Debbie Lindsay ftit ilu kont qed nisimgħu lil Dorian u lil Fiona jitkellmu ħafna fuq il-qasam tal-moda. Intom kemm ta' tukkasa anka xinu għaddej bħala trends. Bil-fors, il-fat li inti jgħat fiċċella tal-spettaklu jitħol ukoll mhux biss kif tkanta ma' ukoll kif tkanta. Minn-armatrit. Allura, minn-armatrit, segwi dak li jkun. Jiena patriotta ħafna, ġifieri nħobb ħafna dak li hu Malti, nissapportja ħafna anki il-designers Malti. Għaliex huwa importanti li għalkemm aħna żgħar
Aħna wkoll jekk qegħdin inkantaw barra qegħdin f'kompetizzjoni barra l-fatt li tajt li inti li bes ukoll għandu jkun eżatt. Ukoll meta mort tirrappreżenta lil Malta barra, speċjalment il-Eurovision dejjem għażilt inti. Iva, dejjem għażilt li nkun libsa stilisti Maltin. Anki videos li għamilt f'Ċipru wkoll. Iva hell, il-video tal-kanzonetta li sar ċipru, Tomantato, dak kienu Charles and Ron. L-bis tal-video ta' Perfect Timing kienu kol Charles and Ron. Allura, jina, il-punt tijaj u li kun kollox Malti kemm jista' jkun. Tajjeb, proset ħafna, u l-inzi? Naħseb in ġenerali, il-moda kif tagħmel inti fl-aħħar mill-aħħar. Insegwi, nħobb bħal-moda, nħobb invarja bħala kantanta, bħala persuna, ġifieri kif kont qed nitkellmu anke qabel il-programma Fjuna. Nħobb nadatta ħafna wkoll għal tipi differenti ta' avvenimenti. Nafna għandek xi ringrazzjamenti wkoll x'tgħaddi fuq il-videoclip. Ekku, ovvjament ningrazzja l-ewwel nett il-Ġażmar Kassal tal-produzzjoni u direzzjoni, vera ħadd pjaċir naħdem miegħu. Ħafna, l-ewwel darba ħdilna flimkien u nixtieq li u mhux tal-aħħar nixtieq li nkompli wkoll. Ekku. Grazzi wkoll Behive Productions, Abel Xejn. Dejjem insemmihom Can You Do Go, Boris Ċeżek u anke Din Muscat, tal-lirika tal-produzzjoni tas-songs ġifieri huma parti mill-EP wkoll. Parti mit-tim tiegħek. Parti mit-tim tiegħek, eżattament. Naħdmu tajjeb ħafna flimkien. Dorri, ħna nġu ndur naqra fuqek, minn segwi il-blog tiegħek, fil-bidu ta' din is-sena beder ħafna ritratti li inti tellajt mill-Vjetnam. Erba' ġimgħat għamilt hemmhekk. Kienet vaganza biex tistri, ħabbina ta' maxol, u x'kien l-għażla ta' dan il-post? Nara wirxatti fil-fatt. Lele, kienet vaganza ġifiri wara l-ġen li noqgħod niġri jew fil-fashion show sew kellha jkollu xi ħaġa fuq xogħol kelli bżonn nirrilassa naqra. Tilbes is-slipper. Iva, mbagħad ikolli ċans ngħidlek biċċa fuq is-slipper għax vera m'iniex imdorrija, jien dejjem niġri bitkaken. Hemmhekk irrealizzajt peress li trekking kelli nixtri trekking shoes, kien dejjem biċċar. U fl-aħħar jiġifieri l-Vjetnam huwa post tal-ġen. Nies m'għandhomx ħafna ma tant huma kuntenti, it-tfal jitqu, m'għandhomx l-opportunitajiet u l-possibilitajiet li għandna aħna ma huma ferħanin. Imma u ġifri li kell ta' qed nibda ma naqafx li kell in-nies tant huma ġenwini. Tissuġġerija ġifieri bħala vakanza. Żgur, għamilt xahar hemmhekk nżilna minn fuq, aħna morna bdejna minn fuq l-ewwel u mbagħad inżilna l-isfel. Għamilt hemmhekk anke l-miliet qattajtu hemmhekk l-ewwel tas-sena kienet esperjenza tal-ġen. Qed ngħidlek fuq hekk għax fl-aħħar jiġifieri ikolli nerġa' mura da stess. Imma fl-aħħar tkun ilek hemmhekk bdejt nimmissija l-gwardaroba. Jiġifieri u mhux għax immaterjalista fil-verità, imma taf kif tibda tgħix ġo bagalja. Kull jumejn tmur minn hotel għal ieħor, aħna konna qed ngħixu magħhom man-nies mal-lokali. Allura biex tgħixhom iktar jien xtaqt immur hemmhekk biex narhom jgħixu. Mhux biex toqgħodu. Jiġifieri fil-verità fl-aħħar post biss kont ġo lokanda u fl-aħħar isek taf kif tibda timmissja naqra d-dar. Imma esperjenza interessanti, għad kellkom xi vjaġġ hekk partikolari Debbie Lindsay. Jew s'issa dejjem. Ma sabiex daqsek, ta' nħobbu ħafna l-vjaġġar. Nħobb nivvjaġġar, però qatt ma kelli daw l-esperjenza. Le, esperjenza nixtieq kieku. Because dal-barra niġmija minn. Esperjenza differenti tkun għalija. Ma tantx naħseb ix-xawer tiegħi kolli x-xawer. Jien jekk se ngħidilkom għandi ħabiba tiegħi minn hawnhekk insemmel għall-Alexandra. Li Alexandra il-vakanzi tagħha dejjem jew hikes, jew trekking, jew avventura. Jgħatil għasimil ħafna jgħna tijak, inqas minn tlet stile l-le. Le, ma l-abħali, jgħna. Il-kumdita, eħe, l-avventura sabiħa, ma marriċ dik it-tifta persuna. Fil-verita ma tanċin avventuruza, ġifiri jgħin fil-verita bħalek ħafna, imma umbat xtaqt niprofa, sana l-oħra kont mort Kuba u kienet mux bitni. Sabiħta ma xaġa differenti. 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 Ma xaġa differenti.
culture, xok fil-bidu tkun naqra xxupjat, tal-verita, amman bat, suhupjat tara s-sura ta' jtamilta. Jina na' Italija, ma ta' tkun biċin tal-familja, s-sefer wahda kien husobit ila, ġivin, namel ħafna zmin, jek namel ħafna zmin. Jidu l-isbah mod, kif ta' prezza kultura, sir ta' fajs, ja' perbis, biex meta ġejt l-ura, ftit imwara, fuq il-blog tijek deret post fejn titkellem dwar problemi ta' ansjetà, ta' paniku. Kemm importanti bħala persuna pubblika, persuna fi xena tal-moda, illi titkellem bil-miftuħ fuq problemi bħal dawn. Taħseb li tgħin u tagħmel forsi differenza jew kuraġġ lil minn forsi għaddej minn dar affarijiet nerġa' nsellem lil Kristabel minn hawnhekk il-proprju kanzuna tagħha kienet proprju fuq dan. Ara, il-moment li qed titkellem fuqha, diġà tirrikonoxxi l-fatt li qegħdem. Issa, fil-verità problema, alright, imma fil-verità llum il-ġurnata kulħadd stressjat. Kulħadd anzjuż, kulħadd irid ilaħħaq. U ma tantx nitkellmu fuqha, jiġifieri mhix fair li alright, mela kulħadd f'xi ħin jew ieħor tgħaddi minnha. Eżatt. Imma issna nibżgħu nitkellmu fuqha għax jista' jkun li jitkellmu fuqna jew tax-xogħol jew jaħsbu li m'aħniex fit biżejjed. Il-moment li tirrikonoxxiha tibda tirrealizza anzi. Jien, per eżempju, xi tkellimt fuqha, ġifri jien ġieli tkellimt fuqha, kulħadd jibgħat il-messaġġi u tibda tajtara. Issa, mhux għax tikkonsla li m'intix waħdek, imma meta titkellem tirrealizza ħafna affarijiet. Kemm fil-verità mhijiex xi ħaġa taqsek ta' barra minn hawn. Illum kulħadd pressure ja maġla li ngħidx naħseb kulħadd jgħaddi mill-mumenti ta' ħallaħaq jew le. Imma li għandi wis fuq spallejja. Kulħadd jgħaddi dawk il-mumenti. Meta tgħaddi minn ċertu esperjenzi u forsi titlef ċertu nies qrib tiegħek, tirrealizza li jiena għalija xejn madu importanti il-valur tal-affarijiet. Mhux importanti ma nieħdu xejn magħna. Illum sirt inħares għax meta jsir. Madu importanti ħlief? Ħlief il-familja. Il-familja u n-nista ta' madwar. Kollox isir minn ħajrek. Ġifiri, inti toqgħod tinkwita li dik il-ħaġa jekk inti mhux se tkun hemm, mhux se isir. Kollox isir minn ħajrek. Sabx ikun sa ninkwetaw naqra żejjed ukoll ka fuq affarijiet żgħar. Aħseb illum ġurnata ksejt. Debbie dar aħħar inti għaddejt minn telfa. Ejna tlift il-papa ġifieri. Li naf il-papa kien il-bastun tiegħek u inti. Marriċ naqam emotional ħafna. Tamma naf kemm u raġel kien għadu raġel importanti f'ħajtek. Imma kif qed tgħid, iva vera l-ħajġa jitkompli. U l-ħajja qasira ħafna, allura m'għandniex għal fejn nagħmlu għaġib fuq xi ħaġa jiena fejn kisret dik it-tazza. Esperjenzi mela dawn jgħinuk biex anke x-xogħol. Kultant nimtlew ħafna ansjetà fuq ix-xogħol ma tibda tirrealizza li isma'. Tintejx il-verità wkoll. M'għandekx għal fejn jekk ix-xogħol m'intix qiegħa tal-qalbek, inti l-importanti l-ewwel saħħtek. Eżatt. Mingħajr flus anki ngħaddu wkoll, mingħajr is-saħħa le ma ngħaddux. Jiġi taħdem ukoll fl-ambjent soċjali fix-xogħol tiegħek. Tiltaqa' ma' ħafna nies. Daw il-messaġġi pożittivi tħoss li jkun qed jgħinhom anke l-klijenti tiegħek. Eh, x'minnhom jgħidlek? Eh, ara inti jekk taħsibha. Fil-fatt kombinazzjoni din il-ġimgħa ltqajt ma' persuna li ġi iddeċida li jirtira qabel, ġi biex japplika l-pensjoni qabel l-età tal-pensjoni għaliex tista' toħroġ qabel, u qalli għaliex inti kont għadt li kelma. U għed eħe importanti, u dan iddeċida li għalfejn għandi nibqa' għaddej. U importanti l-ewwel is-saħħa, l-imħabba, l-familja. Dawk huma l-iktar affarijiet importanti. Il-messaġġi pożittivi sbieħ ħafna anke li għandna l-mument li ngħaddu f'dan il-programm. Naf li ppreparajt ħafna iktar xogħol. Ħan nitkellmu daqsxejn fuq id-dinja ta' sbuħija nerġgħu, wara qed għandna żewġ mistednin il-ekoloġi mid-dinja tal-moda, mid-dinja tal-kant. Ħan nitkellmu dwar kompetizzjoni ta' sbuħija. Però din id-darba il-modelli huma iġmla. Ġiraffi, l-udorsta. Jivvintawom, ta' Dilkom daqra, kem tiġġenera flus, naħseb iktar minn kompetizzjoni internazzjonali ta' sbuħija tal-modelli nisa. Immaġina ġemel għaddej. Ġewwa l-Arabja Sawdita kull sena, iddum 28 ġurnata u ir-rebbieħ jieħu 57 miljun
ġemel. Dollaru. Imurru jarawa ma 300,000 ruħ. Issa x'ġera f'din il-kompetizzjoni? X'ġera? X'ġera? Mela l-isbaħ ġemel. Jemlu passarella. Għall-isbaħ, l-isbaħ ġemel u jaraw l-om kollox ġifiri għaw s-sindin. Għal-ħadejdilkom x'ġara. Għal-ħadejdilkom x'ġara. Għal-ħadejdilkom Mela, iddonaw li 12 il-ġemel ġew skwalifikati naħseb f'ebda kompetizzjoni fid-dinja taż-żgurija. Ma ġew skwalifikati 12 il-mudella, 12 il-ġemel għamlu l-botox. Għamlu l-botox. U ġew skwalifikati. Għaliex, skont ir-regolamenti. Kif il-kantanti ta' Sanremo kollha li għandna kebrajna kollha naħseb skwalifikati. Sem il-Miss World, sem il-Miss Universe u tfaħħom kollha l-barra. Għaliex f'din ir-regolamenti ta' din il-kompetizzjoni jgħidu illi jekk jinstabu xi sustanzi f'xuftejhom, ġifieri jkunu kabrulhom f'xuftejhom il-ġmla, jekk qaxruhom, jekk tahom il-kulur, jew jekk saritilhom xi ħaġa li bidlitilhom id-dehra naturali. Jiġu skwalifikati, immaġina tmur fi Miss World per eżempju, u ma tfaxxarx taħti dejk. Għax jibda l-affarijiet dejn naħseb, jew tkun għamilt xi intervent surgical sewwa. Tiġi skwalifikata. Intervent kirurgika. Kirurġija plastika, iktar, iktar. Ejja, min rebaħ imbagħad, l-imma ġemel ikbar. Jew m'għandniex. M'għandniex nitrattar ġemel irabaħ. Interessanti li anke fil-kompetizzjoni. Tal-ġimla wkoll jekk inti tipprova tiċċinja. Dak il-kompetizzjoni tal-klik u l-qtat. Jiena qed jaqbadni d-daħ għaliex nafu li l-ġemel meta jkun qed jiekol jagħmel ħafna mossib xufteh. Issa immaġina daw bil-botox kemm kienu. Li nista' ngħidilkom illi wara l-pawża qasira tar-riklami se nidħlu f'dan l-ambjent li għadha kif daħletna debi. Ta' tmaxtir, ma rridx ngħid wis, għax inkella nkun qed nagħtikom ħafna mir-risposti għaliex bħal issa ġejja l-parti ta' l-istħarriġ u l-mistoqsija għal-Maltin fuq Facebook kienet x'inhuma l-ħsejjes illi jdejquk. Ħa niskoprhom flimkien mal-mistiedna tagħna wara din pawża qasira tar-riklami. Il-programm tagħna Celebrity Night, il-programm ta' siffi l-għaxija flimkien mal-mistiedna tagħna. Da' kollha li kentu fil-bew tal-programm żgur ħadtu gos bih. Da' kollha li fortuq battuna minn issa tiddejqu xejn mis-servizz on demand tvm.com.mt sibuħ, sibuna hemmhekk taraw lili u l-infjawna b'lajkin tagħna. Jekk nirriżlat li kuna ħadna ġo għajż bar Malta. Jew inkella tistgħu titlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, Celebrity Night, u hemmhekk issibu wkoll links biex tistgħu tarġgħu taraw il-programm mill-bidu. Anke dawk kollha li x-xandru s'issa minn Ottubru li għadda. Wasar ħin tal-istħarriġ, mela issa wasar ħin tal-logħba. Pratikament aħna kull ġimgħa ntellgħu mistoqsija fuq il-Facebook u l-Maltin ta' Facebook. E wieġbu x'jaħsbu huma. Ejġien spiteri minn hawnhekk insellem lu nirgrazzi aħta x-xogħol kollu li jagħmel minn wara l-kwinti bħal preparamenti għal dal programm, jiġborhomna joħroġ ilna statistika tagħhom u intom triqu taqtaw l-iktar ħames tweġibiet komuni illi kellna fost il-Maltin. U bekk qed niskopru daqsxejn it-trends tal-Maltin ta' Facebook fejn qegħdin. Skoprejna ħafna affarijiet matul dal-aħħar xhur, illum se niskopru xinu l-aktar ħoss li jdejqek. Hija mistoqsija li għamilniha fil-21 ta' Awwissu, wieġbu 200 ruħ, jiġifieri l-persentaġġi se jkunu qegħdin kważi kważi jirriflettu wkoll il-Maltin kif jaħsbuha. Mela, x'iex tibda inti debi kif kważi qabel ma tlaqna għar-riklami tajtna l-ewwel tweġiba. Ejdinna. Ħoss li jdejqek il-Maltin, x'inhu? Li jagħmlu l-bnedmin, jiġifieri. Ekku, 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 ekku. Jien naħseb Meta tkun qed tiekol forsi xi ħadd timeċċla. Timeċċli. Kemm hemm minkom li jdejja kom timeċċli. Jiena mhux neqaf nikol anke jekk ma nkunx qiegħda. Jaqtalek l-appetit. Mhux l-appetit, anke jekk ma nkunx qiegħda nikol u nibda nisma'
Tax tamnu inti s-sax. Naħseb dak li jkun ġieli kunet ukoll bil-qalb, għas kunet jinduna. It-match li. It-match li. 19% qed ngħidu wieħed minn kull ħames persuni tafu li tiddejquhom. Mela jekk qegħdin speċjalment tieklu ma' mejda nies jew anke ma' persuna oħra. Anke ma' persuna oħra. Be aware, kun konxju li jaf qed iddejqu. U speċjalment jekk jew sejra dejt. Jaf ikun nisbaħ jew jaf ikun nisbaħ tfajl. Importanti li tikun bħal hekk magħluq. Ikkontrollu. Issa jgħidu niskopru ħsejjes oħra. Nista' ngħidilkom illi huma ħames affarijiet li tistgħu tgħidhom fuq it-television. Biex ma nistax ħsejjer. Hemm kienu. Imma ejja, fajt nistgħu tgħidhom fuq it-television. Ħossa kull idej hekk hija Lindsay. Forsi alarms. L-alarm, l-alarm jissemma jiena ħsibt li ħajkun wieħed mill-iktar ħamsa, ma mhuwiex wieħed mill-iktar ħames. Ħsejjer se jdejhom. Ta' ngħid ta' tnejn fil-qogħdu speċjal. Ħossi kull idej il-Maltin. Jista' jkun meta xi ħadd tkun pereżempju binasu jibda jittew bla ma jattaħal u dik id-dejja. Jew min jonħor l-artwinjonħor billi. X'inhi Lindsay? Mill-jonħor it-tieni l-aktar ħoss komuni. 8% tal-Maltin il-mara u d-distakke bej l-ewwel u t-tieni post. 8% tal-Maltin idejhom il-ħoss tal-inħir. Fjawna inti miss. Ejja, ħoss. Ħoss li dejja il-Maltin. Ma se saqtajna t-match li. Il-ħoss tal-mobile mela tkun tittuqgħod fil-Kwit. Il-mobile le, ma semmewx. Mhux qiegħed fil-fatt mal-ewwel ħamsa. Li nista' ngħinkom ftit aħsbu fis-sens ta' sajf. Din tweġiba weġbuha fil-21 ta' Awwissu. Ekku. Fl-eqel ta' sajf. Lajat barra forsi flaxija. Naħseb kien hemm min qal Il-murtali tal-festi. 6% tal-Maltin jgħidu illi il-murtali waħħos illi dejjaqhom ħafna jirritom. Speċjalment meta jkunu kbar fletaw jew ikollha jkollhom l-annimali id-dar. Isa, isa. Kien hemm insemma l-ħornijiet. Il-ħornijiet u l-karozzi storbjużi. Hija fil-fatt il-ħames tweġiba l-aktar komuni, 4% tal-Maltin jgħidu il-karozzi storbjużi li dejjaqhom u l-ħornijiet min joqgħod jagħmel ħafna storbju. Biex taqtaw l-oħra relatata ħafna ma tmetx liq. Min meċla ma jkun hemm ukoll min ċaħġa mal-ħal. Eħe, ma snin. Jekk intom ma tridux ikolkom xi tgħidu, mal-Maltin ta' Facebook, tmeċilqux, tonħruhx, tagħmlux sejjer esaġerati ta' murtali, itgermux, u tagħmlux storbju bil-karozzi. Mela, jien issa ngħidilkom naqra tweġibiet tad-daħ illi kellna ma daħlux mal-ewwel ħamsa, kellna mill-qal idejhu ħafna min jagħmel il-furketta ma' snin. Il-personalitajiet għalunna, Rebecca xikluna Rizzo, kantanta minn hawnhekk insemmula, idejja għal-ħoss tal-keyboard, min joqgħod jafas fuq il-keyboard, it-tektik. Sonja Demikoli, il-mara ta' Joe Demikoli, insemmula minn hawnhekk, għaltinna idejja ħafna ħoss tal-Jackhammer, tejkun xi ħadd qed jagħmel xi xogħol ħdejk. Xaxa Fabri, il-makeup artist minn hawnhekk insemmula wkoll, klip li jingħaw u jimbħu li jinisħaħ. Charles Stroud minn hawn insemmulu wkoll għalilna nies li għajtu. Ivan Caffiero u Mariella Mizzi għallunna it-match li. Mariella Mizzi għallunna u kol min ikollu daqxej running nose u ħin kollu jtella. Mela,
id-dejja. Skużawni li jtikum. U għodri marri partur għaltinna l-alarm. Ikkiet interessanti ħafna ti. Għalik xaġa d-dejja u forma għafx tiftakari xinti tilħatu l-blackboard li l-ġips ma l-blackboard. Taki darras. Għam warru għal-pawza għaseta reklami, intom id-dersa tu komplu diskutu bejnietkom. Iva, sinjura, għandek l-opportunità ta' ħajtek li forsi ilek biex tgħidu lir-raġel li hemm xi ħoss li jagħmel hekk, issa għandek iċ-ċans tgħidlu oqgħod hemm fuq is-sofana ma tiċċaqlaqx, ħanejdlek xi ħaġa li ilha fuq l-istonku. U bekk il-koppja tkun ħafna aħjar wara titkellem. Tlaqna l-pawża qasseta reklam kif nidħlu lura nagħlqu l-programm flimkien mal-mistiedna tagħna tal-lum. Program tagħna wasalna l-aħħar parti tal-programm, grazzi ħafna li kontu qegħdin magħna, dak kollha li kontu għal dan l-aħħar siegħa u nofs magħna llum stajtu taraw segu l-intervist interessanti li kellna ma' Debbie, ma' Lindsay u ma' Dorian, grazzi minn qalbna li ġejtu magħna u aħna mhux talli ħadna gwost magħhom ma' ħadukom ukoll rekordju. Grazzi għal Paul and Waters għandna l-fwieħa biex tfexxu tiftakru fina celebrity night Lindsay għandha naħseb xi kollezzjoni. Nirringrazzjaw il-Grazzjella mill-Ocean Beauty tawkom ukoll it-trattamenti ta' żbuħija u aħna wkoll ukoll nħobbu nistimulaw il-ħsieb għal min ħobb jivvjaġġa jew jiddejjaq jistenna għandna wkoll tliet kotba interessanti grazzi l-Aġenda Bookshop Paul Auster 4321 dan ixtieq intieħ il Debbie għax naf li Debbie tħobb tirriċerka wkoll u tħobb taqra affarijiet ta' fatti wkoll mhux fiction biss. Għandna James Jackson Treason ktieb ieħor interessanti u għandna l-dawk kollha jħobbu l-horror Stephen King The Bazaar of Bad Dreams dan għalikom. Grazzi ħafna li kontu qegħdin magħna. Grazzi tal-istadina. Grazzi ħafna minna tiegħi lill-kru tekniku li kien magħna llum Adrian Spiteri, floor manager tagħna, Mary Claire, Naomi, Chris, Kyle u Sean Healy, Jamie, sorry, u Sean Healy llum konna taħt id-direzzjoni tiegħu. Minnaħa tiegħi nixtieq nirringrazzja għad-dera tiegħi l-JB Stores li jipprovdu li drab kull ġimgħa biex nkun nista' niddiżinja libsa ġdida. Grazzjella minn Ocean Beauty tħodd li ħsieb l-irtok, Karim minn Glam Up ta' Zwiefer u Sharon minn Vitality Academy għal-kura ta' xari. Nirringrazzja wkoll. Ara biex tidher fil-programm kemm jieħdu ħsieb. U nirringrazzjaw minn qalbi għaliex jieħdu ħsieb ħafna. Għal dan is-sett sabiħ li nkunu fih ġimgħa wara ġimgħa, grazzi l-Art and Home, Paul Target, Logo Graphics, Fair Deal, Light and Shade u Joseph Riggieri. Ecco, grazie a quanto umana, Debbie, come ti assicuri l'acqua. Grazie lì, com, non auguralcom, aktar waktar success. Grazie lì, telespettatori, lì, dejem, i supporti au talent malti. Grazie mill-qalb. Grazie fal dejem, tal-li tattu support il-talent lokali, l-artisti lokali. Un isper nerġaw n-inta għawdar, waqt vernu, dejem nuhu pjaċi il-program. Ma li xafin nistennu sinki l-okali. Għalina ħan irrepeti l-istess ħagġa, grazie ħafna tal-li, anka special n-inta anka mal kollegi tiegħi, nispera nerġa' narakom m'għandhomx. Grazie. Ma naħna wkoll, tagħna. Għadda għana, nawgurawlkom tmim il-ġimgħa tajjeb, nawgurawlkom ġimgħa tajba u nagħtukom appuntament tal-ħallum ġimgħa. Celebrity Night, jirringrazzja lil...